Feluq il-50 sena mill-operat tiegħu il-Bank of Valletta ħabbar ir-riżultati finanzjarji tiegħu għall-ewwel 9 xhur tas-sena, dak bi qlieħ ta' 223.7 miljun euro qabel il-ħlas tat-taxxa, fejn il-parti l-kbira tal-qlieħ tal-bank ġej mis-self fuq id-djar, negozji u dak personali. Il-bank illum għandu aktar minn 250,000 klient. Iċ-Chief Finance Officer tal-bank Kevin Cardona spjega li l-bank għandu fost l-oħrajn aktar minn 3,000 miljun euro f'self għad-djar, żieda ta' 309 miljun euro meta mqabbel mal-ewwel 9 xhur tas-sena li għaddiet. Dwar depożiti, fil-waqt li s-sena li għaddiet kien irreġistrat tnaqqis, din is-sena kien hemm żieda ta' 122 miljun euro, jew 1% fuq is-sena li għaddiet. Iċ-Chairman Dr. Gordon Cordina f'kummenti ma' TVM News rabat il-prestazzjoni pożittiva tal-bank ma' tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Ovvjament f'ħafna sensi il-bank jirrifletti l-ekonomija Maltija u l-andament tal-ekonomija tirrifletti wkoll l-attivitajiet li jkun qiegħed jagħmel il-bank. Il-bank huwa kommess għas-suċċess tal-ekonomija Maltija li x-suċċess tiegħu tiddependi speċjalment fuq x'inhi tagħmel din l-ekonomija. Nissapportjaw però mhux biss business lokali imma anke dak li ħares lejn l-esportazzjoni u lejn l-investiment barra minn pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-bank Kenneth Farrugia qal li fil-waqt li l-bank irreġistra riżultati pożittivi ħafna qed jara li din ix-xejra pożittiva tiġi investita lura fil-komunità fosthom b'investimenti fi proġetti għal dawk vulnerabbli u żgħażagħ anke bit-twaqqif tal-fondazzjoni f'Awwissu li għadda. Il-fokus tal-bank ħajibqa' ankrat ukoll fl-irwol li għandu l-bank fil-komunità. Hija importanti ħafna l-erja tal-vulnerabbli. Nagħmlu ħafna xogħol mal-Malta Community Chest Fund Foundation, mal-Caritas, mad-Dar tal-Providenza u din ħadibqa' erja fejn il-bank ħajibqa' jagħmel diversi inizjattivi biex nassiguraw il-well-being tas-soċjetà tagħna. Is-Sur Farrugia qal li l-bank qed jinvesti fil-mirja l-iżvilupp sostenibbli anki bi prodotti immirati biex il-kumpaniji ikomplu jinvestu f'operati li jagħmel ġid lill-ambjent u spjega li fl-ewwel 9 xhur tas-sena 4.6% tas-self lin-negozji kienu għal proġetti ħodor.